F'artiklu fuq l-lum Albert Buttigieg għażel li jikdeb dwar diversi suġġetti fejn ippreżenta anke numri u fatti ħżiena dan biex ikompli bl-attakki tiegħu tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Gvern u l-Ministeru tal-Intern. L-ispikka hu kif għal darb'oħra attakka l-politika tal-Gvern fuq l-immigrazzjoni fejn minflok ħal pożizzjoni ta' Malta ħadik ta' entitajiet internazzjonali u tal-estremisti fil-Partit Nazzjonalista li huwa parti mill-klikka tagħhom. Fil-fattu l-snin li għaddew din il-klikka pruvat titfa' soldati il-ħabs u fetħu kawżi lill-Prim Ministru u lill-Ministru għall-Intern Barry Camilleri fost oħrajn. Fil-fatt dak li kiteb fil-Gazzetta llum Buttigieg jinżel għasel għal dawk li jagħmlu pressjoni biex f'Malta jiddaħlu aktar immigranti irregolari. Din hija strateġija li l-Gvern Malti fl-aħħar snin iġġieltilha kemm felaħ. Fl-istess ħin is-soldati Maltin baqgħu jsalvaw il-ħajjiet fuq il-baħar fejn kien l-obbligu ta' Malta li tagħmel hekk. Iżda l-kitba ta' Buttigieg tagħmilha ċara li jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata fiduċja jew Buttigieg isir Ministru se jħaddem mudell differenti minn dak tal-Gvern preżenti li jinżel għasel ma' traffikanti tal-bnedmin. Li traffikanti tal-bnedmin il-Gvern iġġieltilhom politika ta' prevenzjoni u ritorn li waslet għal tnaqqis ta' 93% fil-wasliet f'5 snin. Fl-artiklu tiegħu Buttigieg mhux biss attakka l-politika tal-Gvern fuq l-immigrazzjoni irregolari, iżda irrepeta wkoll il-gidba li fl-aħħar 5 snin kien hemm 14 il-suwiċidju fil-ħabs. Buttigieg jagħmel dan is-suġġett ballun politiku meta foqsma sensittivi bħal dawn anke każ wieħed trid issir ħidma biex ikun evitat. Il-fatti però huma differenti minn kif ppreżentahom Buttigieg. Fl-aħħar 5 snin kien hemm 5 suwiċidji fil-ħabs, filwaqt li jekk Buttigieg irid iqabbel fis-sentejn bell-2010 u l-2011 kien hemm 4 suwiċidji f'ħabs b'ħafna inqas popolazzjoni. Jidher li għal snin oħra ta' żmien gvernijiet nazzjonalisti l-informazzjoni inħbiet. Fil-ħabs ukoll saru riformi kbar biex is-sitwazzjoni titranġa minn kif tħalliet fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti.